Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor ta' Triq tagħna u dil-ġimgħa qegħdin il-Qrendi eżattament fi triq it-Tempesta. x'taf fuq għad-triq. kafe. Niġu għal waħda, niġu! Uħsib int jagħmlu għal-kafe. Immorru nibdew. U malli d-danu san fetħu ħalqhom li ġejjin fi triq it-Tempesta x'jiġri jinfetħu bib is-sema. Għamilna xi 3 ijiem 4 ijiem xi taqliel u ma stajniex niġu. Imma llum mal-ġurnata weriet raġġi ta' xemx sodisfaċenti mimlijin vitamina D fejn tarana hawnhekk il-Qrendi. Kemm nistenna naqra lil Daniel u nkunu nistgħu nwaslulkom il-ħsibijiet tan-nies li joqogħdu hawnhekk fil-Qrendi. Hawnhekk mela dik triq it-Tempesta. Tajjeb. U hemm isfel il-maqluba, u xek. Jgħidu li hemm konnessjoni bejniethom ġieli smajtu għall-istorja. Kienaw raħal, żgħir, jgħidu li kienaw ħafna nies ħżiena. Nies ħżiena? Ħżiena. U mamma mejja. U kien għamel xi terremot u infetħed il-bokka u kull ma kienet tfadal il-kappella żgħira. Di ma kienx il-kappella żgħira tal-ġemb. Fim, ġifieri issu saret dan it-terremot biex telaq il-ħażen. Eżatt. Il-maqluba hija sinkhole. Sinkhole tifforma meta ilma tax-xita li jkun aċidus jiskula fil-blata u l-blata titerra. Titerra b'tali mod li jiffurmaw erien. U ovvjament wara ammont ta' żmien il-blata tisfronda għal isfel. U hekk iffurmat il-maqluba. Il-fenomenu tal-maqluba x'aktarx li seħħ fis-sena 1343. U għalkemm għandna dokumentat li sar terremot dak iż-żmien, wis probabbli kienet minħabba it-teżiża li nħasset meta l-art sfrundat. Għalhekk ma naħsbux li huwa veru li l-sfrundat la minħabba terremot u laqqas minħabba tempesta, imma sinkhole hija xi ħaġa hija fenomenu li jseħħ wara ħafna żmien. F'Malta naraw aktar fenomeni bħal daw. Eżempju sempliċi huwa id-dwejra Għawdex, però dan ma seħħx daqshekk riċenti imma ħafna żmien qabel meta l-Gżejjer Maltin kienu għadhom qed jiffurmaw. Hemm isfel hemm nofs żbejr. Ġifieri dak jindika xi ħaġa dak. Kif it-taraħ, le, mhux isfel-net. Il-fuq, kif it-taraħ, naħduk taraħ. Ejja, tlaqna, qed tara. Ħanajdlek imma sabiħ hawnhekk għamluhu, ġifieri l-kappella di tal-ġemp. Dik għandha 700 dik. Dik għandha 700 sena. 700 sena. Ġifieri dik il-kappella li baqgħet mbagħad kompli. Mbagħad għamlu di wara. Mbagħad għamlu di magħha. Fimt, tlaqna bil-mod. Il-fuq kanaw soru. Kanu jidaw. Is-soru? Le, kanu nas ħżiena. U kanet tajdilem. Is-soru? Is-soru tajdilem, u tirid jiġri ġaw ġaw. Għaw ħafna ħażin. U ġara, u? Mbagħad niżlet il-maqluba, sor terremot, u l-kamra tagħha baqgħet hemm fix-xiferazat. Fit-Tempesta di dejja. Sewwa. Ma rajtx li ħoru. X'inhu? Għax għandukom għalli biex nistenniħa u ma stanżibhom kien. Minu? Dak li jkun miegħi. Doktor l-em. Ma nistax hemm isfelu. Għan iċċekkja. Thank you, sieħbi. Ciao. Ħarabet ir-ros! Ħarabet ir-ros! Muħelu, rajtu? Muħelu. Ili ma nara wieħedek. Disbaħas u l-norda kien. Ara miksi, rajtu? Jara ma tejn. Għadu miksi. Dak birkejn. Kien ikun jemlew minnu dak, bil-fors. U ġifieri xi ħaġa ġara biex Xi ħaġa ġara mela. U f'San Mattew jilħaq rummin, kull rummina. Kontu tinżlu, Konna ninżlu mit-taraġġ minn hawnhekk hawn taraġġ dejjaq. Irid jagħmel 6 pulsieri f'salt imma. Jagħmel 6 pulsieri u jereq. U tagħmel 6 pulsieri iju. Il-ħajt fit-tarfa żatti jed. Estri. Ġifieri kuku wara mhux ħajmluh fit-tarf. Mhux hekk. Dak kienet hemm, dik kien hemm dak. Kienet hemm u mbagħad fronda kollox. Dan. Fejja ta' inni nofsija inni.
Isferija. Mela, jien qiegħed eżatt minn fejn xi darba kien jeżis isu taraċ jidher għal hemisfer. Imma qed ngħidilkom jien mhix l-iktar ħaġa faċli biex tinżel. U ma nissuġġeru l-kol ħaġa tinżlu. Sawa, ma nistax tgħid ma nafx hemm hemisfer. Ejwa, ma Tkun professjonist biex tinżel. Terġax titlaqni waħdi. Għax mhux sew. Mhux għalfejn jgħidu l-maħluba ġib. U dak kien it-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u ntukom parir biex tiġu sawnek u tgawdu dan il-ġimel li hawnhekk. Mhuwiex ma tistax inżel bil-puxxer. Bla dik diskur. U l-ġimgħa d-dieħla min jaf fil-ma triq ħankunu.